Is-sena d-dieħla Malta sa tospita l-World Travel and Tourism Council, l-akbar summit tat turiżmu fid-dinja. Stqarrija mill-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu qalet li l-aħbar ingħatat feluq l-edizzjoni ta' din is-sena f'Ruma. It-tlieta wara nofsinhar ġie spjegat li fuq medda ta' 3 ijiem is-summit se jlaqqaf flimkien uffiċjali għolja mis-settur pubbliku u privat biex joħolqu kollaborazzjonijiet ġodda, jixprunaw investimenti sostenibbli u jtennu l-irwol kruċjali tal-ivvjaġġar u t-turiżmu fl-ekonomija globali. Id-Deputat Prim Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg fisser din l-aħbar bħala mument ta' sodisfazzjon għall poplu f'Malta li qal jikkonferma l-irwol dejjem jikber tal-pajjiż fl-għarfien u l-iżvilupp tal-industrija tat-turiżmu madwar id-dinja. Hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq il-fruħ li jmexxu l-industrija tat-turiżmu madwar id-dinja qal il-Ministru Borg, iżda dwar 1000 persuna li se jkollhom l-opportunità li jaraw lil pajjiżna l-investimenti u anke l-inizjattivi ġodda li jistgħu jitwettqu flimkien biex jitjieb is-servizz u l-prodott turistiku ta' Malta. L-Aġent Uffiċjali kap eżekuttiv tal-World Travel and Tourism Council, Gloria Guevara, deskrivit lil Belt Valletta bħala waħda mill-isbaħ bliet kapitali fl-Ewropa. Qalet li din l-industrija is-sensla tal-ekonomija Maltija, tant li qed jiġi mbassar li din is-sena it-turiżmu li vjaġġar f'Malta sa jikkontribwixxi 3.6 biljun euro fl-ekonomija, 43.5% aktar mill-livelli ta' qabel l-2019. Komplet tajt li l-indikazzjonijiet huma li din l-industrija din is-sena sa tkun qed tappoġġja wieħed minn kull 5 xogħlijiet f'Malta, bżieda ta' 18% fuq l-2019. L-uffiċjal kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef stqar li din l-aħbar ikkonferma b'saħħitha tal-irwol ta' Malta fix-xena turistika dinjija. Dik tas-sena d-dieħla sa tkun is-26 edizzjoni ta' dan is-summit globali.